Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Isimgħu ftit din il-mużika tfal. Il-mużika li qed nisimgħu bħalissa ngħidula il-marċ tal-festa. U n-nies bravi li qed jagħmlu din il-mużika jkunu libsin l-uniformi u doqqu flimkien fit-toroq jiffurmaw dak li aħna insejħula il-banda. Ħafna mill-irħula u bliet f'pajjiżna għandhom il-banda jew il-każin tagħhom u l-festa ma tistax tkun festa vera mingħajr il-mużika. Jekk tħarsu sew lejn il-banda tindunaw illi mhumiex qed idoqqu l-istess strument. Il-banda hija magħmula minn ħafna strumenti differenti illi meta jindaqqu flimkien joħolqu melodija mill-isbaħ. Hemm strumenti kbar tar-ram bħat-tuba dik tagħmel ħoss soħxon u baxx. Mbagħad hemm il-klarinett li huwa iswed u rqiq u jagħmel melodiji ħelwin illi jisgħu jifakruk fl-asafar. Imma mbagħad hemm strument wieħed li huwa bħal qalb tal-banda. Jekk dan l-istrument jieqaf, il-bandisti l-oħra jitfixklu u jitilfu l-pass. Naħseb li qtajtu li mhux vera. It-tambur! It-tambur huwa dak l-istrument tont illi iddoqqu billi tħabbat fuqu b'żewġ bakketti tal-injam. U t-tambur ma jagħmilx melodija, imma jagħmel ir-ritmu. Grazzi għalih il-bandisti l-oħra ikunu jistgħu jżommu ir-ritmu kif suppost. Il-mużika hija l-lingwa tal-kuntentizza u kulħadd jista' jagħmel ftit mużika biex iferraħ lil ta' madwaru, anke jekk ma jkollux strument ta' vera. Eżempju, li tħabbat idejk flimkien jew tuża dak li ssib madwarek jista' jkun biżżejjed biex toħloq l-isbaħ marċ. Illum Zizi u Kika qegħdin il-każin tal-banda. Hawnhekk it-tfal u l-kbar jiġu biex jitalmu l-mużika biex ikunu jistgħu jdoqqu mal-banda tar-raħal. Kika toġobha l-idea li tkun tista' taqra u ddoqq il-mużika. B'hekk tiddeċiedi li trid titgħallem strument. Jien irrid indoqq fil-festa, tgħid Kika, irrid inferraħ in-nies bil-ħsejjes tal-mużika. Is-Sur Mast li huwa l-għalliem ta' din il-banda qed jagħti kaxxa sewda lil Kika. Min jaf x'inhi? Kika tiftaħ il-kaxxa bil-mod u ġewwa tleq u sabiħa hemm trumbetta. Kika qed terfa' t-trumbetta u tonfoħ. Fitt! Oh, x'kien dak? Ħareġ biss ħoss ta' arja. Ma ħareġ ħoss ta' mużika. Kika tħares lejn Zizi ftit iddiżappuntata. Zizi tagħmilha kuraġġ. Erġa' prova Kika, ħu nifs kbir. Kika tieħu nifs kbir, timla l-pulmun tagħha bl-arja u tonfoħ b'saħħitha kollha. Tut! Il-laħwa x'ħoss. Kika daqqet l-ewwel nota tagħha. Tħares lejn l-għalliem u lejn Zizi u titbissem tbissima kbira. Issa, Kika parti mill-familja tal-banda mużikali. B'aktar prattika fil-każin, xi darba tkun tista' ddoqq mal-banda tal-festa tar-raħal. Waslet il-festa ferma kull imkien. Waslet il-festa tora kollha l-wien. Tora imdawla u xi ġmiel tarmar. Tora imżejna papaljuni kbar. Isma' l-marċa dej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. X'banda għandna hej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. Waslet il-festa u xi ġmiel tajjum. Waslet il-festa, viva il-patrun!
miljon affarijiet mur tal-imlewna dawlu l-ismewiet. Isma marċa d-dej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. X'banda għanna hej, pa-pa-pam, pa-pa-pam, pa-pa-pam. Waslet il-festa u xieġmil tajjur. Waslet il-festa, viva il-patrun! Iftħu għajnejkom beraħ għax ser nilabu l-logħba ta' sib id-differenza. Araw ftit dawn iż-żewġ stampi. Għanna lil Zizi u lil ħbib tagħha fil-pjazza tar-Raħal qed igawdu l-briju tal-festa. L-istampa tan-naħa tal-lemin u dik tax-xelluk jidhru l-istess. Imma jekk tħarsu b'attenzjoni kbira, hemm ftit affarijiet differenti. Jien se nagħtikom ftit sekondi biex tfittxuhom. Iċċekkjaw ftit il-Zizi. Fl-ewwel stampa fuq ix-xelluk, x'għandha fida l-leminija? Ekku, għandha bużżieqa kbira ħamra tal-festa. Imma fit-tieni stampa fuq il-lemin, il-bużżieqa sparixxiet. Issa mmorru ħdejn baba. X'qed tiekol baba fl-ewwel stampa? Qed tiekol biċċa qubbajt tradizzjonali bil-lews. Imma fit-tieni stampa, minflok il-qubbajt qed ixxejjer bandira ċkejkna. Ħarsu ftit il-fuq lejn id-dawl u l-bandalori. Taraw xi ħaġa stramba? Eżatt, fl-ewwel stampa il-bandalora ta' fuq nettija blu, imma fit-tieni waħda saret safra. Il-kuluri tbidlu kompletament. L-aħħar waħda hija l-iktar diffiċli. Iffukaw għajnejkom fuq il-kampnar tal-Knisja fuq wara nett. X'jonqos? Proset, fl-ewwel stampa naraw żewġ qniepen kbar, imma fit-tieni stampa hemm qampena waħda biss. Bravissimi! Il-mużika għandha maġija speċjali ħafna. Tista' tferraħ lil xi ħadd li jkun imdejjaq u tista' ġiegħel lil toroq sħaħ jisfnu f'daqqa waħda. U meta ddoqqu l-istrumenti li tkunu għamilthom intom stess bidejkom stess, dik il-mużika tinstema' saħansitra iktar ħelwa. Narakom tfal! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merba, mallum saħħa ċaw